Waqt kollegament dirett fuq One l-ex Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat enfasizza li r-rebħa storika li kiseb il-Partit Laburista fl-elezzjoni tas-Sibt li għadda hi waħda tassew importanti. Dr. Muscat li ġie intervistat mill-kollega Nolan Camilleri waqt il-programm speċjali One News Live faħar il-kampanja elettorali li mexxa Roberta Bela biex waslet qarraba mandat konsekuttiv li m'għandu l-ebda preċedent fl-istorja politika Maltija. Waqt li semma li r-riżultat miksub mill-Partit Nazzjonalista f'din l-elezzjoni kien qisu mar lura għall-2017, l-ex Prim Ministru qal li minkejja l-avvanzi u s-suċċessi kollha tal-Gvern Laburista fl-aħħar snin wieħed qatt m'għandu jagħmel fatta minn qabel ir-riżultat f'dan il-proċess demokratiku. Stqar li l-pass li jmiss wara l-ħatra mill-ġdid ta' Roberta Bela bħala Prim Ministru u li jibda jingħaqad il-Kabinett tal-Gvern, deċiżjoni li għandha tkun waħda għaqlija u tibbilanċja d-distretti u l-ġeneri fost l-oħrajn. Dan anke biex imbagħad il-Gvern ġdid Laburista jkun jista' jibda jwettaq il-miżuri kollha tal-manifest elettorali Int Malta għal ġid u l-ġejjin prosperus tal-poplu Malti u għawċi tul dan il-mandat. Il-Prim Ministru għamel kampanja tajba ħafna u illi issa għandu biċċa xogħol l-ewwel biċċa xogħol li ħajkollu f'moħħu bla dubju huwa li jaqgħad il-kabinett tiegħu għax il-Gvern mhuwiex one man show qatt ma kien u qatt ma jista' jkun jibda jwettaq. Manifest elettorali huwa ambizzjuż ħafna ħafna ħafna, ġifi mhux ħadkun xi ħaġa faċli. Hemm affarijiet minnhom li huma affarijiet li ħajnataw lin-nies, hemm affarijiet oħra li jridu jitwettqu twettiq tagħhom flimkien ma' twettiq, kompleta twettiq ta' ħafna affarijiet importanti li għad fadal u li bdew fil-leġislatura li għaddiet hija kruċjali. Mbagħad u hemmhekk fil-verità tibda l-ħidma l-5 mandat. Millum tibda l-ħidma l-5 mandat.